Għad baqa 4 persuni fit-taqsima tal-kura intensiva tal-Isptar Mater Dei bi-3 minnhom inkluż l-omm u binta ta' 6 snin elbu għall-aħjar u m'għadhomx fil-periklu tal-mewt. Fl-istess waqt temt minn persuni oħra li qed jingħataw kura fl-Isptar Mater Dei wara li kienu involuti fl-inċident tal-ħadd waqt paqpaq li għall-istrina. Dan kif 2 mill-pazjenti midruba instabu f'kundizzjoni tajba biex jinbagħtu d-dar. Bekk issa hija persuna waħda biss li tinsab f'qagħda kritika. Intant mitruħ ingħataw għajnuna minn psikologi u psikoanalisti f'żona apposta f'Mater Dei li jinfetħet biex tajn il daw kollha li ġew affettwati b'dan l-inċident. Min informazzjoni li kiseb One News, is-sewwieq Paul Bailey jidher li għadu l-Isptar Mater Dei u ma jinsabx f'qagħda kritika. Barra minn hekk aktar tard il-ħadd fil-għaxija l-organizzatur ta' paqpaq li għall-istrina issejjaħ mill-qorti bħala parti mill-investigazzjoni li qed issir fl-inkjesta maġisterjali.